Bħala pajjiż irridu naraw fejn se mmorru fi żmien li ġej u din trid tkun id-diskussjoni li jrid il-pajjiż f'setturi differenti. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività li tellet it-tlieta filgħaxija fi spazju kreattiv fil-Belt Valletta li trattat it-tema tal-arti u d-divertiment. Fejn irridu nkunu 10 snin oħra, 15-il sena oħra, 20 sena oħra tgħidu li kemm qed titkellem fit-tul. Jaslu. U rridu nkunu preparati llum fejn irridu nkunu 20 sena oħra. U għalhekk illi meta niġu għad-diskussjoni ta' x'investimenti jrid dan il-pajjiż. Jiena nemmen illi dal-pajjiż fil-waqt li għandu jkun selettiv u llum qiegħed f'qagħda li jkun selettiv fuq x'investimenti rridu biex inkomplu nkabru l-prodott gross domestiku. X'tip ta' suq tax-xogħol irridu? X'tip ta' investiment ma rridux li jiġi minn barra pajjiżna dak li jiddependi ħafna fuq il-volumi tal-ħaddiema biex nagħti eżempju aktar milli fuq investimenti ta' kwalità. Dr. Abela qal kif il-Gvern imexxi minnu investa f'ċentri ġodda kulturali fosthom il-Muża u l-Majkas li se jkun qed jinfetaħ dalwaqt u sostna kif l-isfidi li hemm jorbtu mal-investiment u mid-diskussjoni issa il-Gvern irid jgħaddi għal fatti. Preżenti kien hemm bosta produtturi u artista drama u films lokali, professjonisti tat-teatru u anke fl-industrija tan-nightclubs li tkellmu dwar xi sfidi jiffaċċjaw fosthom il-finanzjament biex joħolqu l-produzzjonijiet tagħhom waqt li wkoll tkellmu dwar il-burokrazija żejda. Preżenti għal din il-laqgħa pubblika attendew ukoll il-Ministri għall-Kultura u t-Turiżmu Owen Bonnici u Clayton Bartolo rispettivament flimkien ma' tmexxija tal-Partit Laburista.